Terence Cini ta' 38 sena minħal-qor minn żamma arrestat wara li ġie mixli li offra 47,000 lil wieħed mix-xhieda f'każ pendenti li għandu biex dan jixed fals meta jidher quddiem il-qorti. Allegatament wasal dan il-messaġġ mal-avukat tax-xhud stess. Jirriżulta li Cini għandu 7 każi pendenti mal-qorti li fihom ingħata l-ħelsien mill-arrest li qdem wieħed imur lura għall-2011. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Mark Timerci u John Leigh Howard spjegat li x-xhud Michael John Mulliet bħalissa jinsab il-ħabs fuq allegat delitt fl-2020. Intqal li waqt seduta partikolari fil-qorti quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia fejn kellu jixhed dwar każ kontra Cini. Mulliet qal lill-qorti li ma jiftakarx dak li qal ta' ġurament fl-2020 meta kien qal li Cini kien involut fi ftehim ta' droga. L-ispettur Merċi qal li l-pulizija rċevit informazzjoni li Cini u Mulliet kienu tkellmu bit-telefon u mir-recordings ħareġ li diskutew il-proċeduri tal-qorti. Allegatament Mulliet wiegħed li ma jinxedx kontra Cini b'garanzija li ħallaslu l-multa li kellu ta' 40,000 euro u l-ispejjeż tal-qorti li kienu jammontaw għal 7,000 oħra. Ġie notat ukoll li l-avukat Matthew Xwiereb ma riżur lil Mulliet il-ħabs meta dan ma kellu l-ebda każ pendenti li kien jeħtieġ is-servizzi ta' avukat. Terence Cini wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni għax hemm il-possibilità li aktar nies jiġu akkużati b'rabta mal-każ. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadine Lija ċaħdet it-talba għall-ħelsien mill-arrest. Żewġ żgħażagħ ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li ammettew li serqu karozza mill-Ħamrun. Ibrahim Alfreħ ta' 18-il sena li joqgħod Santa Venera u żagħżugħ ta' 15-il sena li jgħix ħal-Qormi, it-tnejn mis-Sirja, ġew mixlija lil ħadd li għadha nqabdu fil-fatt jiserqu Volkswagen Polo. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-Ispettur Ian Vella spjegat li waqt li l-ħadd filgħaxija l-Pulizija bdiet tagħmel ir-rondi tagħha fl-inħawi tal-Ħamrun innutaw karozza fi triq il-kbira li bdiet tinstaq bid-dawl ta' quddiem mitfi u għalhekk waqfuha. Dak il-ħin il-pulizija ċemplu lis-sit il-karozza u qalilhom li l-karozza insterqet minn quddiem id-dar tiegħu. Ftit tal-ħin wara iż-żgħażagħ ġew arrestati. Alfreħ ġie akkużat ukoll li saq il-karozza mingħajr liċenzja tas-sewqan u li fil-possess tiegħu kellu sikkina. L-avukati tal-għajnuna legali talbu li jsir rapport ta' qabel is-sentenza. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadine Lija laqgħet it-talba u tat li żgħażagħ il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu personali ta' 4,500 euro.